Iċ-Champions renjanti tal-ogħla kampjonat tal-futbol Malti, Hamrun Spartans, u r-rebbieħa tal-FA Trophy, Sliema Wanderers, għada fil-għaxija se jikkonfrontaw lil xulxin fl-Istadium Nazzjonali f'Taqali fil-finali tas-Summer Cup organizzata mill-Malta Football Association l-MFA. Din il-finali, li tibda fis-6:30 ta' filgħaxija, tippreċedi l-bidu tal-kampjonat li jmiss 2024-2025. Hamrun Spartans, Sliema Wanderers, Floriana u Marsa Xlok kienu l-erba' klabs li ħadu sehem fil-kompetizzjoni tas-Summer Cup wara li kwalifikaw għal kompetizzjonijiet Ewropej tal-UEFA. F'dan it-turnament li beda nhar it-tlieta li għadda, Hamrun Spartans elbu bil-penaltis 4-3 lil Marsa Xlok wara li l-logħba spiċċat bl-iskor ta' 1-1. L-għada, Sliema Wanderers elbu lil Floriana 5-4 wara loti tal-penaltis, wara li wkoll spiċċaw bl-iskor ta' 1-1 sa' 90 minuta. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-coach ta' Hamrun, Alessandro Zinnari, u dak ta' Sliema, Paul Zammit, saħqu fuq l-importanza ta' din il-logħba għas se tippreparahom għall-kampjonat li se jibda fi ftit jiem oħra b'forma ġdid. It-tnejn qed jantiċpaw logħba ta' livell għoli. Din il-logħba hi preludju għas-Super Cup li se tintlab aktar il quddiem waqt li l-biljetti jistgħu jinkisbu minn fuq is-sit tal-MFA jew mill-bib tal-Istadium Nazzjonali.